Is-servizzi tal-wardens għal attivitajiet bħal festivals u festi kważi irdoppjaw fil-prezz. Il-kunsilli lokali madwar pajjiżna ġew avżati mill-Aġenzija s-Sistema Lokali tal-Infurzar li r-rata ta' dawn is-servizzi żdiedet minn €7.92 għal €15 kull siegħa. Għas-servizzi tal-immaniġġjar ta' traffiku li jinkludi s-servizz ta' uffiċjal tal-komunità bħalma u warden, ir-rata talata €11.50 minn €7.92. Fil-ħdud u l-festi pubbliċi, ir-rata żdiedet minn €8.85 għal €15. Dawn il-bidliet daħlu fis-seħħ fit-2 ta' Lulju xarejn wara li l-gwardjani lokali kienu trasferiti kollha mill-LESA. Robert Kutajar, il-kelliem tal-oppożizzjoni għall-Gvern lokali, f'kummenti lil media qal li ma jħoss li kellhom isiru dawn it-tibdiliet qabel ir-riforma tal-Kunsilli Lokali. Fl-24 ta' Marzu s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li l-White Paper għall-riforma tal-Kunsilli Lokali ser tinħareġ daqt, però sa issa għadu ma ġie ppubblikat xejn. Kutajar saħaq li l-White Paper kellha tiġi ppubblikata f'April. Żied jgħid ukoll li l-Kunsilli Lokali għandhom bżonn l-għajnuna tal-Gvern sabiex jissaħħew il-finanzi tagħhom mingħajr ma jiġu introdotti taxxi ġodda. Kutajar irrimarka li s-servizzi li qed jiżdiedu fil-prezz kull ma huma ser ikunu qed jagħmlu huwa li jżidu l-ispejjeż tal-Kunsilli Lokali. Ta' min isemmi wkoll li dawn is-servizzi irid jiżdied magħhom il-VAT.